Saħħa xbini, minn ġej dill-għaġla? Alla jagħtilna, ġej minn Malta dal-waqt. Għalhekk kien fuq qaddek? Xtara li iżjed minn nies. Intant, x'ingħad minn ġdid fl-art l-oħra? Kull min għandu jiswilu. Min m'għandu xejn jista' jsaq il-ħass. Dom 24 sija. Ikla waħda milt, swietli fuq il-patakka. Min imur f'dar in-nies, dejjem mur minn taħt. Inti jaqgħu ma konx tafu. Mingħajr bżonn ma kontx nitħarrek minn dari. Ejli xi smajt ruħek, għaliex aħna qatt ma nisimgħu xejn. Il-maħt is-sultan donnu warda tiftaħ. Rajt is-sultana u magbar u misbaħ maji ma tħalli ħasra għaliex jingħad li terġa' mnejn ġiet. Is-sultan ta' Franza bi flusu joħodha u jrodda l-sida. Min ħaxħa? Wara l-ferħ nismagħhom jgħidu li jiġi l-biki. Kemm dmija, kemm ġid, kemm nies, kollox mar fakkatajn. Dawk li deru sinjuri qegħdin jitolbu. Kollha għoddhom marru fis-saħta. Min mar il-sir, min iżżewweġ, min sifer u min baqa'. Issa għalfejn tixbdilha? Għad-dar li fin-nadur. Ġibt lil martek u l-ulidek. U la mara u l-awliet għandi qiegħed ma' ommi aġuża. Jiena f'Malta xi wieħed trid joħtobli. Ma nibża minn nisa Maltin, jidru sbieħ minn barra, akar minn ġewwa. Aħjar ġilt minn tagħna li nafuh minn 50 baqra Maltija.